jina jekk jimqar jgħid li darba fuċċi rilevanti, tajjeb inwieġbu, fuċċi, mhux ma warajja, ħa ngħidu l-liġi tal-finanzjament tal-partiti min għamilha, għax ma rajt li mhux jien għamilta. Li għamel Ugo, batu għattilhom tibatu għax ħa taqgħu ċajt, u batu ilhom lura, li għamel Ugo mifsud bonniċi, għaredik ma qalilhomx. U tiegħi lill-Greco battilhom jien. Mhux jien għamilta, biex issa jinkludiha fil-programm elettorali. Għalhekk irrilevanti biex jieħdu l-mertu. Kollha jċemplu, daħlu ġol akwarium, xa cowards! Qawwi qed jien tal-PBS biex jgħidu li fuċċi rilevanti. Tajjeb ġejt niffaċċjhom, ara kemmilkom tippruvaw talqu li ħalqi. Jien ġejt affaċċajthom għax m'għandix minn xi x'nibża' mhux bħalhom, cowards jitfgħu l-ġebla jaħbu jidhom. Jien ġejt hawn biex naffaċċjhom u nitkellem f'ismi. Hemm Gran Kunsill hemmhekk. Mhux aħjar tmur tiġbeb titil sabi buzuttil, hemm ġew ukoll. X'taħseb? Eh, qegħdin ħelwin, hemm ġew ukoll hemm grupp ta' xi 25 oħra bħalissa la ma tixti filmja tal-PBS, qed ngħidlek xi hemm. Tajjeb għax ma rridx jagħti kummenti sa jmien buzuttil, ara qiegħed hawn inħares lejk u dik il-kummenti. Għax m'għandix minn xi x'nibżaj, mhux bħalhom. Il-raġunijiet sinjorina għaliex waqgħa l-gvern kienet li jiena tlixxandir tal-istat iddeġenera u jiena ma konx qed nivvota favur budget biex inkompli nagħti flus il-dan nies li qed tara hawnhekk tajjeb biex inkompli niffinanzja l-oppressjoni. Ma konx qed nivvota favur il-budget u naħseb il-Partit Laburista sinjorina. Aħna l-ewwel m'aħna Maltin. Aħna l-ewwel waħna Maltin bil-kunsens ta' minn kellu l-fakultà li jibgħat lil xi ħadd. U ċedili, jien fisma ħan itkellem. Jien fisma, le, ma ġejx fisma l-Partit Laburista, le, fisma ġejt jien. Bħala Malti, fisma u bħala deputat. Bħala bil-konsens, sinjorina. Sinjorina, inti x'taħdem? Bej konsens u fisem, hemm differenza kbira. Bil-konsens tal-Partit Laburista? Bil-konsens ta' mi, bil-konsens ta' mi kellu l-fakultà illi jibgħat il xi ħadd. Tajjeb, u għamiltilhom ċara li jien fisma ħan itkellem mhux fisimhom. Jien m'għandix taqsam magħhom. Tajjeb. Inti widnejk kif inhuma. Għatlek. Le, mhux f'ismu, diġà spjegajtlek, mhux f'ismu, mhux saqsil Simon Busuttil għaliex ma jridx iffaċċjani. Mhux saqsil Simon Busuttil għaliex ma jridx iffaċċjani. Tista' tikkonferma li Peppi jekk mhux se jaffaċċja lil Franco De Bono għaliex ix Ġakken għu Franco De Bono. Ma tistax se jiġri, Simon Busuttil sar minnu jekk mhux ser joħroġ hawnhekk u jispjega dak li qed jiġri. Il-PBS iddeċidew li l-programm ma jsirx. Ala għax ma jridx jaffaċċja Simon Busuttil? Le, mhux deċiżjoni tagħna, deċiżjoni tal-PBS. Simon Busuttil, x'kienet ir-reazzjoni tiegħu? Inti kont hemm ġew ma' Simon Busuttil, x'kienet ir-reazzjoni tiegħu meta sar jaf li Dr. Franco De Bono jrid jaffaċċja? Għalli ma konċi ti għamina kwanta tindur. Għadek kem tħalt minn emmek rajta għaddejjina ġifiri għadni naħi. Nara kif joħorġu għannis. Għalli xiex Peppi marri ċaħalli dan id-dibattitu jisir, kellimni ħabela xiex marri ċaħalli id-dibattitu inti parti mit-tim tal-Wars Everybody. Diġa rispondi jekam. Tistat rispondi naħi inti għal xiex marri ċaħalli. Fl-opinjoni tijak, għandu jisir jawla. Għalli ma nitħolx fil-deċizjoni editoriali. Il-reactions ta' Simon Busuttil, x'kienu jiġifieri kontem ġew? Qed jibża minn Franco De Bono. Qed jibża minn Franco De Bono. Għalfejkom taħarbu nitlettxu! Għajdu minn wara dari! Għajdu ġew iċċa ħan weġibkom! Għax ma tibdewx miegħi! Għajdu li f'wiċċi! Għajdu li ġew iċċa ħan weġibkom! Jimporta! Jimporta! Insaqsu! Kemm ma tistħux! Kemm qatt wiċċek! Jiena Norman Vella u Lubondi. Tista' tispjega li ħaġa Peppi. Għalxiex għalxiex waqgħa l-gvern Dr. De Bono. Where's everybody at? Biex niċċaraw ħaġa. Biex tibżaw taffaċċjawni, biex kom tistħu għatta nies bla karattru. Fuq din ixtieq ċjarifika minn min duwa għall-gvern. Mux minn minn du saqsieħ, minn l-ewel tottubru, minn bdiet l-iskieda, minn meta bdiet l-iskieda. L-ewel program li se għamlu, minn meta bdiet l-iskieda, fl-ewel tottubru. Minn minn du bdiet l-iskieda, xiex għatma s-sedintu. Mela, kenna program jismu TVM, għadu jesisti. Sedintu fuq ħaġa mandiġ taqsa. Mandiġ taqsa, bieħet jitkellem fuq il-ġustizja. Mex fuq il-ġustizja, fuq ħaġa mandiġ taqsa. L-istabilità tal-gvern, għatma s-sedintu ħiġifieri. Ma
Mill-ewwel Ottubru law qatt ma stedent. Kien f'xara bank. Mill-ewwel Ottubru law. Franco De Bono, kien f'xara bank jitkellem eżatt kif. Meta? Eżatt kif, Dr. Franco. Mill-ewwel Ottubru. Ivvota l-ewwel darba. U dak kien. L-ewwel darba. Dak provajt tirranġa ma. Mo vera xejn. Ċempiltlu qabel ma ħa l-vot. Ċempilnilu. Għad nilu jkun xikun il-vot, il-lejla għajja f'xara bħal. Meta taw klorti biex tarmini għal-mejt. Ekkin, għatma taw New York. Ej, għataw. Xinu? TVM. Mandux kommenti xa? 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 Ok, mela, nirringrazzjakom. Ma xirri donamlu, ma biex nkellmu li Simon Buzzutti. Sa kien tok tafu, mux jena. Kien mi tajba, mela jien Simon Buzzutti. Ma ċiex minna ħatijak. Simon, nistaw nkellmuk. Tista, mela. Pretendrix li piega li Simon biex ikellimkom. Tarax, ma tarax. Simon għandu drittijiet. Jiena m'għandix problema, jiena m'għandi l-ebda problema. Inkellimkom, jiena ma kelli l-ebda problema, inkellimkom bla ebda problema ta' xejn. Assolutament ta' xejn. Biex niċċaraw. Ċur li wara tagħna u ma tistidnunix, ara meta stidinni l-pont, għajtu għaċċajt qudiem Malta kollha, għalhekk ma tistidnunix.